from Palestine. Please excuse these rags I'm in. I've fallen on hard times. But long ago I had my work when I
Fisem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Nitolbuk Missier Qaddis biex tibgħat l-Ispiritu tiegħek fuqna llejla ħalli jimlina bl-imħabba. Ħalli jimla d-djar tagħna, d-dar tagħna bil-fwieħa. Għatina Missier Qaddis l-Ispiritu ta' servizz li kellha Marta, il-fidi fil-qawmin mill-imwiet, il-mejtin tagħna huma ħajjejn li kellhom Marta u Marija, u l-imħabba kbira li kellha Marija, il-lejla turija permezz ta' dan il-ġest tat-tixrid tal-fwieħa fuq riġlejn ta' ibnek Ġesu. Għatina Missier li l-komunitajiet tagħna jkunu mżewqa b'dawn it-tliet kwalitajiet importanti: il-qadi, is-servizz, il-fidi fil-ħajja ta' dejjem u l-imħabba. Ħalli verament id-djar tagħna jimtlew bil-fwieħa tiegħek. Inti li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. 6 ijiem qabel il-festa tal-Għid, Ġesu mar Betanja fejn kien joqgħod Lazzru, il-mejjed, dak li Ġesu kien qajjem mill-imwiet. Hemmhekk għamlulu ikla. Marta bdiet isservi, waqt li Lazzru kien wieħed minn dawk li jimteddu mal-mejda miegħu. Marija ħadet libra fwieħa tan-nart pur tiswa ħafna u dilket bija riġlejn Ġesu. Imbagħad b'xuxita ixxuttat ir-riġlejn tiegħu u d-dar imtliet bir-riħa tfuħ tal-fwieħa. Ġuda l-Iskarjota, wieħed mid-dixxipli tiegħu, dak li kien se jitradih, qal: din il-fwieħa għax ma nbijgħetx 300 dinar biex jingħataw lill-foqra. Issa dan qalu mhux għax kien jimpurtah mill-foqra, imma għax kien ħalliel u billi hu kien il-kaxxier kien jisraq kull ma kienu jaqilgħu. Qallu Ġesu: ħalliha tagħmel, għal-jum id-difna tiegħi refeta. Il-foqra ssibuhom f'nofskom, lili imma mhux dejjem se ssibuni. Kotra kbira tal-Għud saru jafu li hu kien qiegħed hemm u marru mhux biss minħabba Ġesu, imma wkoll biex jaraw lil Lazzru li hu kien qajjem mill-imwiet. Għalhekk il-qassisin il-kbar ftehmu li joqtlu lil Lazzru wkoll, għax minħabba fih ħafna mill-Għud bdew jitilquhom u jemmnu f'Ġesu. Il-kelma tal-mulej, tifħir lilek Kristu. Il-lejla tajba lil kulħadd, mela bl-għajnuna Talla bdejna l-ġimgħa mqazza l-bieraħ permezz ta' dħul tal-mulej f'Ġerusalemm waqt il-ferħ, waqt il-laqgħa kbira li għamlulu n-nies u dieħel. Illum jgħidilna l-Vanġelu propju 6 ijiem qabel il-festa tal-Għid. Jiġri bħallhom propju bħallhom il-festa tal-Għid kienet tiġi s-Sibt skont il-Vanġelu ta' San Ġwan. Jekk ikollna noddu mill-lum sas-Sibt hemm 6 ijiem, illum huwa 2 sas-Sibt 6 ijiem qabel il-festa tal-Għid Ġesu imur Betanja. U diġà dan il-Vanġelu jagħtina perspettiva sabiħa, perspettiva importanti. Li minn din il-perspettiva, il-festa tal-Għid hija il-jum illi fih il-fidi tagħna tilħaq il-milja tagħha. Il-milja tal-fidi tagħna hi il-ħajja ta' dejjem ma' Alla, hi l-qawmin mill-imwiet, hi l-ħajja li ma tintemx, li tibda mhux wara l-mewt imma li nibdew mill-lum. U allura għalhekk il-Vanġelu jgħidilna 6 ijiem qabel, għax għalkemm l-orjentament tagħna, l-mixja tagħna anki ta' din il-ġimgħa ser twassalna għal festa kbira tal-qawmin mill-mewt, però għadna n-numru 6, il-numru imperfett, il-numru tal-bniedem. Ma ninsewx li Alla joħloq lil bniedem il-ġimgħa fis-6 jum, is-7 jum imbagħad is-Sibt. Is-7 jum huwa l-jum tal-qawmien, anzi għalina huwa 8 jum, il-jum li huwa l-barra mill-ġranet tal-ġimgħa, il-jum li jmur lilien miż-żmien kif noddu aħna l-bnedmin. Il-jum li
idaħħalna fil-ħajja ta' dejjem fl-eternità. U allura għalhekk 60 qabel għax aħna għadna ngħixu f'din l-imperfezzjoni. Aħna għadna ngħixu fil-jum tal-bniedem, il-jum tal-umanità. Però minkejja li għadna ngħixu fis-sitt jum, il-jum tal-bniedem, il-jum tal-umanità, però xorta waħda nistgħu nkunu komunità ta' Betanja, komunità li temmen. Issa l-komunità ta' Betanja minn wara l-qawmin mill-imwiet li riflettejna fuqu l-ħadd mhux li għadda, mhux il-bieraħ ma l-ħadd ta' qabel fil-ħames ħadd tal-Randan jekk tiftakru, tkellemna dwar il-qawmin tal-Ażru. Allura l-komunità ta' Betanja, il-komunità tal-insara, Marija, Marta u l-Ażru li għalkemm fl-għajnejn ta' Marta u Marija u mejjet imhuwa ħaj fil-fidi tagħhom u wkoll fil-fidi tagħna, din il-komunità diġà qed tgħix jum is-sibt, diġà qed tgħix is-seba' jum. U allura f'din il-komunità li diġà temmen jiġru affarijiet tas-sew sbieħ. Għandna 3 azzjonijiet importanti ħafna f'din il-komunità. L-ewwel qabel kollox f'din il-komunità li temmen fil-qawmin mill-imwiet għandna is-servizz ta' Marta. Marta taqdi. Hemm f'din l-ikla li mixajr l-ikla tal-Ewkaristija li jsemmi San Ġwan fil-Vanġelu. F'din l-ikla Marta taqdi. Marija tħobb b'imħabba kbira u l-Ażru mimdut ma' dawk li hemm mimdudin ma' Ġesu. Sa naraw bil-mod xi fissru. Ekku din hija l-komunità ta' dawk li jemmnu f'Ġesu. Din hija l-komunità tagħna kif suppost għandha tkun. Ritratt tal-komunità tagħna. Min naħa l-oħra għandna dawk li din il-komunità ma jaċċettawhiex. Illi l-imħabba s-servizz, il-fidi fil-qawmin mill-imwiet mhumiex il-forte tagħhom. Anzi, propju jikkumbattuhom, propju jinnegawhom bħala ma jagħmel Ġuda fil-Vanġelu ta' dan il-Vanġelu li għadna kif rajna. Kif jagħmlu l-lowt imbagħad li jkunu jridu joqtlu ineħħu kemm lil Ġesu u kemm lill-Ażru min-nofs. Allura 60 qabel dil-festa tal-Għid Ġesu jmur Betanja fejn kien joqgħod l-Ażru, il-mejjed jgħidilna San Ġwan, jien hawnhekk provajt nagħmel traduzzjoni litterali tat-test, mhux eżatt kif insibuha miktuba fil-Bibja tagħna, imma traduzzjoni litterali kif jiktibha San Ġwan bil-Grik. Dak li Ġesu kien qajjem mill-imwiet, allura hawnhekk għandna l-figura tal-Ażru li minn naħwa mejjed ma minn naħwa rxuxtat. Huwa ħaj. F'din il-komunità ta' Marta u Marija hemm ukoll l-Ażru li għalkemm apparentement għalkemm fl-għajnejn tal-bnedmin jista' jidher li spiċċa mejjed imma fil-fatt huwa ħaj. U hemmhekk jagħmlulu ikla. Interessanti għax il-kelma użata minn San Ġwan biex jgħid ikla hija l-istess kelma li juża biex jirrakkonta l-aħħar ikla, l-aħħar ċena. U jużaha biss hemmhekk. Allura għandna mod ċar ħafna li hawnhekk San Ġwan qiegħed jirreferi għall-Ewkaristija. Mhux qiegħed jirreferi għal kwalunkwe ikla, imma qiegħed jirreferi għal qudiesa tagħna, għaċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija. U waqt din il-festa, waqt din il-qudiesa, waqt din l-Ewkaristija, minn l-Ewkaristija hija l-festa tal-komunità li temmen, hija l-festa tal-komunità tal-irxuxtati, hija l-festa ta' dawk li diġà għandhom il-ħajja ta' dejjem, u allura kemm Marta u Marija li għadhom ħajjin fil-ġisem, kif ukoll l-Ażru illi huwa ħaj għalkemm mhux fil-ġisem, il-kol kemm huma preżenti f'din l-ikla. U l-kol kemm huma għandhom rol, għandhom parti importanti. Kemm sabiħa din ix-xena li jippreżentalna San Ġwan. Għandna Marta li jisservi, Marta li taqdi. Il-qadi fil-komunità ta' dawk li jemmnu. Il-qadi. Mhux biżżejjed li ngħidu nħobbu, mhux biżżejjed li nisimgħu il-kelma, mhux biżżejjed li nitolbu, imma il-qadi. L-imħabba tintwera bl-emil. Ħafna drabi niltaqa' forsi anki fil-laqat li kolli ma' diversi nies, tiltaqa' ma' persuna u tgħidlek imma tgħidlek imma r-raġel ma tantx iħobbni, jew imma dik il-persuna l-oħra issa tħobbni iktar, inħoss li tħobbni iktar milli jħobbni r-raġel. Hekk il-mistoqsija tiegħi tkun imma l-imħabba inti x'tifhem biha? Min qiegħed jagħmel xi ħaġa għalik għax dak li jħobbok. L-imħabba b'mod sempliċi u prattiku konkret ħafna hija dak li qiegħed jagħmel xi ħaġa għalik. L-imħabba hija prattika. L-imħabba hija email. L-imħabba mhix paroli, tista' tiltaqa' ma' ħafna nies li jkunu kapaċi jgħidulek klim sabiħ
u forsi għal ftejtek jimlewlek rasek u malajr tibda taħseb li dinja l-persuna li tħobbok tassew, imma l-bniedem li jħobbok tassew jirrispondi għal mistoqsija x'inhu jagħmel għalija, x'qiegħed jagħmel għalija, x'qiegħed ibati għalija. Dak hu l-bniedem li jħobbok tassew. Il-bqija huma fantasiji tal-moħħ tagħna, ħafna drabi huma illużjonijiet u xekk li ġejjin mill-inkonxju tagħna, mill-bżonn li nkunu maħbubin, li nerġgħu nidħlu fil-ġuf ta' omna, kważi nerġgħu nsiru tfal xi ħadd jieħu ħsiebna u jipproteġina, imma kollu fil-fantasija tal-moħħ tagħna. X'inhu isir li mħabba hija email? X'inhu isir? X'qiegħed nagħmel jien biex nuri li nħobb? Kif naf li persuna tħobbni? Minn dak li qed tagħmel, is-servizz il-qadi. Issa naraw iktar il-qudiem imbagħad kif Marija tħobb lil Ġesu, għax anki l-imħabba ta' Marija hija email għal Ġesu. Waqt li Lażru, interessanti San Ġwan kif jiddeskrivi lil Lażru b'mod sabiħ ħafna, Lażru kien wieħed minn dawk li imteddu mal-mejda miegħu. Hekk San Ġwan jilab fuq din il-kelma imteddu, inklinati mal-mejda miegħu. Għaliex jilab b'din il-kelma? Għax aħna nistgħu nifhmu li min-naħa nistgħu nifhmu li veru Lażru kien mimdut jiekol kif kienu jieklu il-lot l-ikla sabiħa tal-libertà, mhux hekk minn meta ħelsu mill-Eġittu meta jkunu jridu jiċċelebraw il-lot ma kinux jieklu bil-wieqfa jew bil-qiegħda, ma saħansitra jimteddu, iħaltu kważi l-ikla mal-intimità tal-lejl għax issa huma nies ħielsa. Però San Ġwanna hawnhekk qiegħed jirreferi wkoll għal fatt li Lażru m'għadux fiżikament ma' Marta u Marija. Imma Lażru huwa apparentement fl-għajnejn ta' Marta u Marija u hekk fil-ġisem tiegħu mejjed. Imma ħaj għaliex għax qiegħed mal-mejda miegħu. Ekku hawnhekk inħoss li din ix-xena, dan il-paragrafu jagħtina perspettiva sabiħa ħafna tal-mejtin tagħna, ta' dawk li għaddew qabilna. Li huma preżenti fl-Ewkaristija kemm sabiħa. Waqt l-Ewkaristija għalhekk imbagħad aħna hekk noffru l-quddiesa qal għax ikun iktar preżenti meta jien bl-intenzjoni li nitlob fil-quddiesa għal persuna jew li nġib quddiem għajnejja il-persuna iktar preżenti. Però serħu raskom li meta aħna nipparteċipaw nieħdu sem, meta l-komunità ta' Betania, l-komunità li temmen, tipparteċipa tieħu sem mal-Ewkaristija, dawk li għaddew qabilna, dawk li daħlu fil-ħajja ta' veru, ikunu mimdudin mal-mejda miegħu ma' Ġesu. Ma ninsewx li fl-Iskrittura il-ħajja ta' dejjem hija mxebħa ħafna drabi mal-ikla, mal-mejda li fija ikel fejn, li fija imbejjed fini, u xek li minna niklu u nieħdu b'xejn. Allura, meta niċċelebraw l-Ewkaristija, aħna nistgħu tassew. U dak huwa l-iktar moment propizju, l-iktar moment adattat li fih aħna niltaqgħu ma' dawk li għaddew qabilna, li qegħdin frabta waħda f'intimità waħda jaraw wiċċ imbiċċ lil mulej tagħna, mimdudin mal-mejda tiegħu jgħidilna San Ġwan. U x'jiġri? Titfaċċa qudiemna din il-figura ta' Marija. Interessanti din il-figura llum hija ċ-ċentru ta' dan il-Vanġelu. Diġà il-kontorn, diġà il-kuntest huwa sabiħ ħafna, l-Ewkaristija. Ċelebrazzjoni tal-ħajjin u tal-mejtin fl-imkien għax il-kollu ma' ħajjin f'Ġesu. U Marija x'tagħmel jgħidilna l-Vanġelu? Marija ħadet libra fwieħa tan-nard pur tiswa ħafna u dilket bija riġlejn Ġesu. Imbagħad b'xuxita ixxuttat ir-riġlejn tiegħu u d-dar imtliet bir-rieħa tfuħ tal-fwieħa. Hekk mela kważi il-protagonista, l-element l-iktar importanti da dan il-Vanġelu laj Marija, law Ġesu, laj Marta, la Lażru, imma il-fwieħa. Il-fwieħa li timla d-dar kollha. Id-dar imtliet bir-rieħa tfuħ tal-fwieħa. U għaliex il-fwieħa? Il-fwieħa hija xbija ta' Alla. Dan ma ngħidux jien, dan tgħidu l-istess Skrittura. L-ewwel qabel kollox billudi l-eruq tal-kelma xem isem illi bija kienu jsejħu lil Alla, aħna nistgħu nifhmuha ħafna, x'toqrob ħafna lejn il-Malti. L-eruq tal-kelma xem isem huma l-istess eruq tal-kelma xam li għallut fisser fwieħa, xom, ix-xam, il-fwieħa.
U għaliex isem, xam, il-fwieħa, ir-riħa, għaliex huma xbija ta' Alla? Għaliex il-fwieħa hija xbija ta' Alla? Għax il-fwieħa minna nfisha tingħata. Il-fwieħa minna nfisha hija mogħtija. Hija mogħtija l ħaddieħor biex igawdiha ħaddieħor. Biex jinduna bija ħaddieħor. Il-fwieħa hija minna nfisha self-giving, tagħti lilha nfisha. U Alla hu self-giving. Alla ma jafx jagħmel ħaġa oħra ħlief kull fejn ikun ifewwaħ, kull fejn ikun jimla bil-ħajja, kull fejn ikun jagħti lilu nnifsu. U allura diġà hekk din titfana f'perspettiva hekk ta' intimità mal-persuna tal-mulej Ġesu. Ġesu li huwa kif jirrakkonta il-ktib tal-Anja tal-Anjiet fl-ewwel kapitlu vers 3. L-isem Ġesu li huwa l-Arus. U l-isem tal-Arus fl-ktib tal-Anja tal-Anjiet huwa dak li jfewwaħ, anzi nart ifewwaħ. Ma ninsewx li Marija tuża dan in-nart. San Ġwan għandu f'moħħu diversi siltiet mill-Antik Testament waqt li qiegħed jikteb din il-ġrajja, waqt li qiegħed jara dak li qiegħed iseħħ qudiemu. U allura Marija ħadet libra bewet ieħor qisu terz ta' kilo u xek. Fwieħa, din il-fwieħa diġà ippruvajna nifhmu x'inhi hija xbija ta' Alla, ta' nart pur, in-nart. In-nart huwa pratikament huwa magħmul il-fwieħa tan-nart magħmula mill-eruq ta' tip ta' ros, mhux ir-ros li nafu aħna, ma' tip ta' ros li tikber madwar 5000 metru il fuq mill-baħar, ġifri tikber fuq il-muntanji fl-għoljiet. Imma jagħmluh mill-eruq tagħha, ġifri jridu joqtlu l-warda biex isir in-nart. Biex imbagħad jinħadmu l-eruq ta' din il-warda u isir in-nart. Ħafna drabi kien jinġab dan in-nart mill-muntanja Hermon jew inkella l-iktar in-nart pur, issa naraw nieqfu ftit fuq il-kelma pur, kien jinġieb l-iktar mill-Indja, mill-muntanji tal-Indja. U San Ġwan jgħidilna pur, u meta juża l-kelma pur aktar mill-kelma isu safi, juża l-kelma fidejl. L-aġġettiv li juża, l-aġġettiv Grik huwa pistikes, huwa marbut mal-fidi, il-fidi biex tgħid fidi tgħid pistis biex tgħid fidi bil-Grik. Allura dan in-nart huwa fidejl, dan in-nart huwa awtentiku u huwa ċar li San Ġwan mhux qiegħed jirreferi għall-oġġett għall-fwieħa, imma qiegħed jirreferi għall-persuna għax l-aġġettiv fidejl, awtentiku, jintuża dan l-aġġettiv Grek li semmejtilkom jintuża mhux ma' oġġetti li mhumiex ħajjin bħal mill-fwieħa, imma jintuża ma' persuni. Allura hawnhekk San Ġwan qiegħed jirreferi żgur għall-imħabba. Meta qiegħed jgħid il-fwieħa tan-nart pur qiegħed jirreferi għall-imħabba infinita, l-imħabba sħiħa, l-imħabba fidila, l-imħabba ta' veru. U palma tafu intom dan ir-rakkont jinstab biss mhux fil-Vanġelu ta' San Ġwan, imma jinstab ukoll fit-tliet Vanġeli l-oħra. F'San Marku f'San Mattew mod iktar jixbaħ lil dan ta' San Ġwan. Imbagħad f'San Luqa bi ftit differenza. Għalfejn qed ngħidilkom dan għax f'San Mark, meta San Mark jirrakkonta din il-ġrajja, jgħid li Marija kisret l-għonq tal-flixkun, kisritu l-flixkun biex ixxerret malajr din il-fwieħa. Bħalli kieku Marija għandha ħerqa kbira, għandha ħeġġa kbira biex tarmi, biex taħli din il-fwieħa. Fil-fatt, fil-Vanġelu ta' San Mark u ta' San Mattew insibuha l-espressjoni tad-dixxipli jgħidu dan il-ħela kollu għalfejn dan il-ħela kollu. U Ġesu jiqfilhom lid-dixxipli jagħtiha raġun lil Marija, jagħtiha raġun lil dik il-mara li titfa' li tarmi li taħli in-nart pur fuqu, u dan in-nart jiswa ħafna jgħidilna l-Vanġelu. Tant jiswa illi iktar il-qudiem Ġuda fil-Vanġelu tal-lum se naraw li jiswa 300 dinar. 300 dinar ifisser il-paga ta' sena, dinar kull jum, bewit ieħor il-paga ta' sena. Biex tarmi taħli b'dak il-mod il-paga ta' sena, mhix xi ħaġa sempliċi, faċli. U Ġesu jfaħħara lil din il-mara, tgħidu li imma kejf. Għaliex, Ġesu daqshekk egoista, ejja nippruvaw nifhmu ftejtek il-profondità ta' din is-siltax, inħoss li għandha ħafna xtejdilna. U hawnhekk qiegħed forsi l-qofol tal-lezzju divina tal-lum. Marija illi l-imħabba tagħha hija ħalija, l-imħabba tagħha hija kbira.
L-imħabba tagħha ma toqgħodx tara. Hemm dak li aħna ngħidu hekk ngħidu l-kejl tal-imħabba u l-imħabba bla kejl. L-imħabba m'għandix kejl. Jekk l-imħabba għandha kejl, allura mhix imħabba. Interessanti dak li kien jgħid Ġwanni Pawlu t-tieni kien jgħidu lil miż-żewġin. Kien jgħid illi min mhux kapaċi jħobb b'qalbu kollha għal dejjem, ippruvaw f'mu ftit għax tagħmel ħafna sens. Min mhux kapaċi jħobb qalbu kollha u għal dejjem persuna, laqqas hu kapaċi jħobba tassew għal ġurnata. Jiġifieri jekk jien lilek inħobbok imma naf li wara sentejn jew tlieta se nitilqek, jew nħobbok imma nħalli xi ħaġa għalija, mela laqqas illum, laqqas issa, anke jekk ngħidlek li nħobbok ħafna mhux veru qed inħobbok. Għaliex għax l-imħabba minnha nfisha hija sħiħa, hija kollha kemm hi, jew kollox jew xejn. Fil-fatt meta San Ġwan jirrakkonta jgħid wid-dar imtliet, juża l-kelma mtliet bir-riħat fuq, il-kelma mtliet li juża hija l-istess kelma li imbagħad iktar il quddiem Ġesu jgħid San Ġwanna l-Ġesu fil-Vanġelu kapitlu 13 ħabbhom għall-aħħar, ma setax iħobbhom iktar. Ħabbhom b'mod komplet, b'mod sħiħ. Allura id-dar imtliet b'mod sħiħ bir-riħat fuq. Għaliex għax il-kwalità tal-imħabba vera hi propju din it-totalità, din il-ġenerożità. U għaliex importanti din il-ġrajja? U għaliex kull evanġelista, jekk tqalbu fil-Vanġelu, kull evanġelista din il-ġrajja jpoġġija qabel il-passjoni. Għandha sinifikat importanti ħafna. Għaliex din il-mara Marija hija mera kif nistgħu nifhmuha aħna tal-ħela tal-imħabba li Alla għandu għall-bniedem. Daqshekk iħobbu Alla lill-bniedem. Illi hu kapaċi Alla kapaċi jaħli saħansitra lill-ibnu biex iħobb il-bniedem. Mhux ħela illi jagħti lill-ibnu Ġesu għalina l-bnedmin, mhux ħela, ma setax lilna jħobbna b'mod ieħor. Ma setax lilna ifaqqa sebgħu u xekk, jew jiffirma karta u jgħid isma' jien lill-bnedmin irid insalvahom b'dan il-mod. Imma fejn kienet tidher l-imħabba ta' Alla għalina? L-imħabba tidher fil-ħela. Hekk ippruvaw irriflettu ftit. Forsi ħafna minnkom iż-żewġin, meta kontu għarajjes fil-bidu tal-ħajja tal-irusija tagħkom. X'kontu tagħtu bħala rigal lil xulxin? Kontu toqgħodu tfittxu kemm tiswa, kontu toqgħodu tkejlu ir-rigal kemm jiswa, jew kważi kważi aktar ma jkun jiswa, aktar kont tħossok li qed tħobb, aktar qed tagħmel xi ħaġa li int qed tħossok qed tħobb bija lill-arus tiegħek jew lill-arusa tiegħek. Għax din l-imħabba ta' veru. L-imħabba ta' veru hi bla limiti. U allura l-imħabba ta' Marija hi l-unika risposta adegwata tal-bniedem għall-imħabba ta' Alla. Hija l-unika mara li għamlet xi ħaġa għal Ġesu fil-Vanġelu. Hija l-unika mara li kienet kapaċi tikkorrispondi bl-imħabba tagħha għall-imħabba ta' Ġesu. Għandna mara oħra, imma mhux fil-konfront ta' Ġesu, fil-konfront ta' Alla li tagħmel l-istess. Hija l-armla li titfa' l-Vanġelu jgħidilna kull ma kellha biex tgħix. Tefet kull ma kellha biex tgħix din il-mara l-armla fit-teżor tat-tempju. Tefet kull ma kellha. Imma din id-darba, din il-mara Marija, dan l-att ta' ġenerożità, dan l-att ta' mħabba mingħajr limiti tagħmlu ma' Ġesu. Hija l-unika mara li fil-Vanġelu tagħmel dan l-att kbir ta' mħabba lejn Ġesu. L-unika waħda li tagħmel xi ħaġa għalih. L-oħrajn kienu jmorru ħdejn Ġesu biex jieħdu xi ħaġa minn għandu. Forsi aħna lil min nixbħu ftejtek, forsi aħna ta' min nistaqsu hekk l-imħabba tagħna kif inhi lejn Ġesu. U din il-mara jgħidilna l-Evanġelista Salluqa femet li għandha tħobb daqshekk lil Ġesu. Lil Ġesu ratu daqshekk sabiħ u allura ħasset li għandha tħobbu b'dak il-mod għaliex hi ħassitha maħfura minnu, għaliex hi ħassitha maħbuba minnu. Mela din l-imħabba ta' din il-mara mhix sforz, din l-imħabba ta' din il-mara mhix obbligu, imma l-imħabba ta' din il-mara hi konsegwenza tal-imħabba li ħasset, tal-maħfra li ħasset minn Ġesu. U għalhekk Ġesu fil-Vanġelu ta' Salluqa jispiċċa biex jgħid din il-mara ħabbet ħafna għax inħafrula ħafna. Min jinħafirlu ftit iħobb.
Allura dan hu lajn, dan hu s-sigriet tal-imħabba tagħna. Is-sigriet ta' kemm inħobbu, l-oriġni, il-qawwa li biha nħobbu ġejja minn fejn? Minn kemm aħna nħossuna maħfurin u maħbubin minn Ġesu. Ekku allura Marija diġà minn qabel il-passjoni, it-tbatija u l-mewt ta' Ġesu, diġà minn qabel tħossha maħfura u maħbuba, kien keċċa minna 7 xjatin idinna salluqa, diġà tħossha tant maħbuba illi ma toqgħodx tara kif għandha tħobb lil Ġesu mingħajr limiti, mingħajr kejl. Imbagħad b'xuxita jidilna l-Vanġelu ix-xuttat ir-riġlejn tiegħu. Huwa ġest kważi skandaluż, immaġinaw, ġifieri din il-mara li tħoll xara, huwa ġest skandaluż għaliex għax huwa l-ġest ta' intimità illi l-mara tagħmel ma' żewġha, li l-arusa tagħmel mal-arus. Hawnhekk jerġa' joħroġ l-aspett li semmejna anke nhar is-sibt li għadda fil-lezzjo, l-aspett tal-isponsalità, l-aspett tal-erusija, illi qiegħed right through, qiegħed il-ħin kollu fil-Vanġelu ta' San Ġwan. Kif qedtilkom, imbagħad il-qofol tiegħu insibuh fid-difna, kważi id-difna hija l-lejl ta' wara t-tieġ, kif jiddiskrivih San Ġwan fil-Vanġelu tiegħu. Allura hawnhekk għandna dan il-ġest ta' intimità, ta' mħabba kbira ta' din il-mara lejn Ġesu. Dan il-ġest li ġej mill-arfien, mill-kapaċità ta' din il-mara ta' Marija li taraf kemm iħobba Ġesu. U id-dar imtliet bir-riħa tfuħ tal-fwieħa. Kemm sabiħa din ix-xena, din l-esperjenza. Il-fwieħa hija l-protagonista ta' din is-silta. Il-fwieħa li ġejja minn din l-imħabba kbira ta' Marija. L-imħabba hija l-oriġni, l-qofol tal-fwieħa, ta' din il-pożittività li hemm fid-dar fil-komunità ta' Betanja, fil-komunità tal-Insara. Hija l-imħabba li lilna trid iżommna fil-pożittività, mod speċjali anke f'dan iż-żmien li qed ngħixu fih. Dan iż-żmien ta' ftit stress, dan iż-żmien ta' ftit dwejjaq, kull wieħed u kull waħda minna jġor ftit fuq moħħu, hekk daqqa minħabba f'ħaġa oħra minħabba f'oħra, fejn l-affarijiet li s-soltu ma nagħtux kasom anki żgħar jibdew jafsu fuqna. Fejn nibdew kultant forsi anki neħlu maħsieb jew maġrajja. L-imħabba trid tkun lis-salvana. L-imħabba li trid taqleb, li trid tbiddel din in-negattività f'pożittività. L-imħabba u s-support lejn xulxejn. L-imħabba li hija l-oriġni l-qofol ta' din il-fwieħa. Imma ma din l-imħabba hemm is-servizz, hemm il-qadi. Il-Knisja ma tistax tkun mingħajr qadi, il-komunità li temmen ma tistax tkun mingħajr is-servizz lejn xulxin mod speċjali lejn il-foqra. Kif ukoll din il-ħajja l-ġdida li tagħna Ġesu. Lazzru mimdut mal-mejda ma' Ġesu. Din il-ħajja ta' dejjem li rridu nkunu dejjem iktar konvinti minnha, dejjem iktar aware, konxji minnha. Il-ħajja ta' dejjem mhux se niksbuha wara l-mewt, imma aħna l-insara diġà ksibnija, diġà qiegħda għandna. Kemm hi sabiħa din ir-realtà, kemm hi pożittiva din il-konvinzjoni, kemm tgħinna ngħixu b'mod iktar ottimist, b'iktar ottimiżmu il-ġrajiet li jiġruna fil-ħajja, anke din is-sitwazzjoni li għaddejjin minnha bħalissa. Imma x'jiġri? Jiġri li mhux kulħadd jogħġbu dan ir-raġunament. Mhux lil kulħadd toġob din l-esperjenza. Jekk Alla jrid għada niffukaw ftit iktar fit-tul fuq Ġuda, niffukaw fuq il-persuna ta' Ġuda għada. Ġuda l-Iskarjota, wieħed mid-dixxipli tiegħu. Mela Ġuda l-Iskarjota mhux xi ħadd ta' barra minn hawn. Ġuda l-Iskarjota mhux xi ħadd li waqa' mis-sema, mhux xi ħadd li ġie ma nafux minn fejn, mhux xi stramp. Le, Ġuda l-Iskarjota huwa wieħed mid-dixxipli tiegħu. Jiġifieri nista' nkun jien, tista' tkun int. Dak li kien se jitradih lilna San Ġwan. U l-kelma titradixxi għandha żewġ sinifikati. Mhux tant titradixxi fis-sens ta' titħak b'xi ħadd biss, imma għandha wkoll is-sens ta' għotja, tgħaddi lil xi ħadd f'idejn xi ħadd ieħor. Il-kelma traddere bil-Grieg tfisser tgħaddi persuna minn id għall-oħra, minn għand xi ħadd għal xi ħadd ieħor. U dan għalfejn qiegħed ngħidu nifhmu iktar għada, għax ara taħsbu li Ġuda l-Iskarjota kellu f'moħħu bil-fors ħsieb li jaqret lil Ġesu, li jinganna lil Ġesu. Aktarx li ma kellux f'moħħu dan Ġuda. Aktarx kellu f'moħħu affarijiet oħra. Qiegħed ngħid dan biex lil Ġuda ma nqisuhx bħala xi ħadd imbiet minna.
Imma Ġuda wieħed minna, wieħed mid-dixxipli. Biex ma ngħidx hu parti minni, Ġuda u jien. Ġuda u jien. U ħanaraw ftit għaliex huwa jien. Primo Mazzolari fis-snin 50-60, Primo Mazzolari kien saċerdot minn Rib Milan, l-Italja, kien saċerdot intelligenti u qaddejs fama ta' Qdusija. Kiteb ktieb sabiħ ħafna jismu Mio Fratello Ġuda. Hija Ġuda, veru, hija Ġuda. Jew aħjar Ġuda li qiegħed fija. F'kull wieħed u f'kull waħda minna. U Ġuda, ir-reazzjoni tiegħu tkun din il-fwieħa għax ma nbieċ 300 dinar biex jingħataw lill-foqra. Nidħlu fija iktar fid-dettallata din il-loġika ta' Ġuda, però llum almenu biex niftehmu ftit. Ara taħsbu li Ġuda tant kien iħobb il-foqra illi jissu skandalizza ruħu minħabba dan il-ġest li għamlet Marija Maddalena. Il-problema ta' Ġuda kienet oħra. Il-problema ta' Ġuda kienet id-diffikultà tiegħu li jaċċetta l-imħabba. Il-problema ta' Ġuda kienet li għalih kollox irid jiġi mkejjel, meqjus. Il-problema tiegħu kienet li l-iktar importanti hu il-kontijiet li jkollok huma l-flus. Is-serħan tal-moħħ ta' Ġuda kien fuq kemm jista' ikolli, fuq dak li għandi, mhux fuq dak li jien bħala persuna. Nidħlu fija ftit iktar għada biex għada jekk Alla jrid nintroduċikom ftit għal din il-figura li hija wkoll parti mill-karattru ta' kull wieħed u kull waħda minna. Issa dan qalu jgħid San Ġwan mhux għax kien jimpurtah mill-foqra, imma għax kien ħalliel. Mela 300 dinar. 300 dinar, interessanti għax San Ġwan hawnhekk irid ifakkarna illi qiegħed jiskandalizza ruħu Ġuda minħabba din il-fwieħa moħħlija li tiswa 300 dinar. U ma bbażax jaħli persuna għal 30 biċċa tal-fidda. Interessanti din l-inkonsistenza fil-persuna ta' Ġuda. Dan irid jurjulna San Ġwan, inkonsistenza li qiegħda fija, li qiegħda f'kull wieħed u f'kull waħda minna. Kultant ta' barra minna, dak li jiġri barra minna narawhu niġġudikawh, nistaġbu bih u niskandalizzaw ruħna bih. Imma dak li nagħmel jien, allura dak mhux problema. Dak ma nistaġibx ħafna bih. Ħafna drabi dak li qiegħed il-barra minni dak narah b'mod iktar ċar milli dak li qiegħed fija, dak li qiegħed ma' wiċċi. Issa dan qalu mela mhux għax kien jimpurtah mill-foqra, imma għax kien ħalliel. Kif ikun jimpurtana mill-foqra? Interessanti hawn il-komunità nisranija kif taħseb fil-foqra. Fil-fatt Ġesu iktar tard fil-Vanġelu xejdlu lil Ġuda, jgħidu ħallija tagħmel. Għax il-foqra issibhom dejjem f'nofskom. Li mhux dejjem sessibuni. X'irid jgħid Ġesu b'din l-espressjoni? Irid jgħid iktar minn ħaġa waħda. L-ewwel qabel kollox Ġesu irid jgħidu lil Ġuda li l-foqra għandhom ikunu f'nofskom. Il-foqra m'għandhomx ikunu l-bot minkom, il-bot mill-komunità u kultant immorru u xekk, imbillulhom il-sienhom jew imbillulhom il-bowt b'xi ħaġa li nistgħu nagħtuhom. Qegħdin il-bot minna imma l-foqra. Moħna mistrieħ li mhumiex magħna, mhumiex parti minna. Moħna mistrieħ li hemm il-konfini, hemm x'imkien li jaqta' li jaqsam hemm ħajt bejna u bejnhom. Ħalli mbagħad kultant ngħinuhom mhix problema. Għall-komunità nisranija il-foqra mhumiex hekk. Il-foqra rridu insibuhom f'nofsna. Interessanti Ġesu kif jitkellem ma' Ġuda. Interessanti kif jitkellem magħna. Qed ninnutaw li Ġuda huwa jien. Kemm ikomda lija li l-fqejr jibqa' barra l-bieb u kultant noħroġ jien mill-bieb u nagħtih xi ħaġa, forsi anke miż-żejjed li jkolli. Imma mhux jidħol ġewwa fid-dar. Ġesu qiegħed jgħidilhom lil Marta, Marija, Lażru, il-komunità nisranija, lid-dixxipli tiegħu il-foqra issibuhom f'nofskom. Il-foqra qegħdin f'nofskom. U li jissibuni kull darba li jissibuni fil-fqejr. Din hija t-tieni riflessjoni li rid jagħmel Ġesu bil-kumment tiegħu f'dak li jgħid lil Ġuda u dak li jgħid lid-dixxipli. Li jissibuni kull darba li intom tilqgħu il-fqejr. Ma interessanti għax il-foqra se jsalvawna. Il-foqra huma dawk li aħna għandna bżonnhom biex inħallu lil mulej jikabbar fina l-imħabba. Il-fqejr huwa challenge għal kull wieħed u kull waħda minna. Il-fqejr li għamilli bħalma għamel il-ġesta Marija
lil Ġuda u lill-oħrajn. Bil-forsi rid nażel jew ma' Marija u ngħid iwa għamlet sew Marija. Iwa għamlet sew dan il-ħela joġobni, din l-imħabba toġobni. Din il-ġenerożità jien qiegħed naċċettha magħha. Jew inkella bħal Ġuda le ma naqbilx hekk. Le ma naqbilx. U l-istess Ġesu allura qiegħed jgħidilna li l-foqra lilna l-istess iġibuna f'din is-sitwazzjoni. Jew li se nilqgħuhom bħala parti mill-komunità. Il-ġenerożità ta' Marija, il-fwieħa ta' Marija, jew inkella li nżommhom wara l-bieb biex kultant u tant meta nkun komdu jien inkun nista' nagħtihom xi ħaġa. U din hija challenge kbira. Challenge kbira għalija, challenge kbira għal kull wieħed u kull waħda minna. Challenge kbira għal kull wieħed u kull waħda minna. Din il-ġenerożità ta' Marija, din l-imħabba ta' Marija, li ssir servizz fis-servizz fil-qadi ta' Marta u fidi fil-qawmin mill-imwiet l-imħabba li ma tmutx fil-ħajja ta' dejjem ta' Lazzru. Il-fwieħa li hemm iddur fil-komunità. U allura meta n-nies, meta l-Lowt saru jafu b'dan u saru jafu b'dak li kien qiegħed jiġri, b'din il-festa, b'din l-Ewkaristija, b'din iċ-ċena, b'din l-ikla, allura uħud bdew jemnu. Però għandna oħrajn li jaħsbuha bħal Ġuda. Għandna oħrajn li ma jridux il-ħajja, ma jridux il-fwieħa, imma jridu l-mewt. Interessanti li fil-Vanġelu ta' San Ġwan l-aħħar tejb ta' riħa li ltqajna magħha kienet ir-riħa ta' Lazzru mejjed. Marta tgħidlu lil Lazzru lil Ġesu tgħidlu ilu 4 issa beda jinten, ilu 4 jiem mejjed issa beda jinten. U hawnhekk għandna l-Ewkaristija ċelebrazzjoni tal-ħajja li timla d-dar bil-fwieħa. Il-fwieħa ta' nart pur ifuħ jiswa ħafna. Kemm hu sabiħ il-kumment li għamil San Ġwan, id-dettalji li bihom hekk jiddeskrivi din ix-xena. Ix-xena tal-imħabba mingħajr limiti li għandha d-dowr li għandha tgħix teżisti fil-komunità tal-insara. U allura xiġri, allura l-Lowt trid jeqirdu kemm lil Ġesu u kemm il-ħajja mill-komunità. Kemm lil din il-komunità bil-konvinzjoni tal-ħajja ta' dejjem irid jeqirdu wkoll lil Lazzru. Hekk jalla, kull wieħed u kull waħda minna illejla inħallu lil Marija bil-ġenerożità tagħha, bil-imħabba tagħha, tqanqal il-qalb tagħna biex nikbru fl-imħabba l-ewwel qabel kollox lejn Ġesu u fl-imħabba kbira lejn xulxejn, fir-rispett lejn xulxejn, il-mod kif nitkellmu ma' xulxejn, il-mod kif naħsbu fuq xulxejn, anki f'dawn il-ġranet hekk ta' din l-epidemija, il-mod ta' kif niġġudikaw lil xulxejn, il-mod ta' forsi kif taqbżilna ftit minħabba t-tensjoni li jkollna billi qegħdin naħbtu ħafna ma' xulxin fid-djar tagħna iktar minn qabel. Ir-rispettu l-imħabba. Rispettu l-imħabba li żgur il-kol kemm aħna li ninġabru biex nisimgħu l-kelma talla u ħafna komunitajiet oħra li jinġabru madwar l-Ewkaristija li ssir mill-parroċċi, madwar it-talb li jsir kemm mid-djoċessi, riflessjonijiet oħra li jsiru minn persuni oħra, katekeżijiet, kemm ħaġa sabiħa li l-komunità tinġabar madwar il-kelma biex tħalli il-kelma biex tħalli lill-Alla, tħalli l-Ewkaristija anki jekk mill-bogħod, mill-bogħod tal-knejjes tagħna bħalissa tfewwaħ id-dar tagħna li għandha bżonn ta' riħa tfuħ. Tiftaħ dal-leluq tagħna, hekk diġà u x'hekk is-sitwazzjoni kif inhi iġġalna ninħalqu, iġġalna nipproteġu, kull wieħed kull waħda minna hekk jew inħallu l-Ewkaristija, jew inħallu l-kelma f'dawn iż-żminijiet. Iddaħħal fid-dar tagħna, fil-kmamar tagħna, f'kull kamra tad-dar tagħna, il-fwieħa ta' dan in-nar tifuh jiswa ħafna. Il-fwieħa tal-ħajja ta' dejjem, il-fwieħa tal-qadi tas-servizz, il-fwieħa tal-imħabba moħħlija. U dan kollu għalfejn? Għax aħna maħbubin. Marija jirnexxiela tagħmel dan il-ġest ta' ġenerożità assoluta minħabba raġuni waħda, għax ħassitha tassew maħbuba u maħfura. U nispiċċa dak li jgħidu San Marku San Mattew dwar Marija. Ġesu fl-aħħar tal-Vanġelu, fl-aħħar ta' din il-ġraja jgħid dak li għamlet din il-mara se jibqa' jitfakkar bħala aħbar tajba. Interessanti. Għax kważi jidentifika lilu nnifsu li hu l-aħbar tajba, fil-Vanġelu ta' San Mark hekk jibda,
Jibda Ġesu Kristu l-aħbar it-tajba. L-aħbar it-tajba ta' Ġesu Kristu. Ġesu Kristu huwa l-aħbar tajba. Issa jidentifika ruħu ma' din il-mara. Din il-mara hija l-aħbar it-tajba. Għaliex? Għax fil-ġenerożità tagħha, fl-imħabba infinita tagħha, mixajr mera, mixajr qatra mill-oċean tal-imħabba ta' Alla għalina. Kalla jrid niltaqgħu għada fl-istess ħin fit-8 il-mulej jagħtikom lejl tajjeb. Nispiċċaw bil-kant sabiħ, anzi biftit mużika sabiħa bil-ġrajiet, bl-espressjoni tal-ġrajiet ta' Marija ta' Magdala.